Il-ħamis filgħaxija l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar li minkejja l-offerta li kienet għamlet l-Oppożizzjoni biex ikun hemm diskussjoni dwar ix-xogħol tal-Parlament, il-Gvern se jibqa' dej bid-deċiżjoni tiegħu li l-ewwel vot fil-Parlament ikun dak dwar il-miżuri tal-Baġit fid-9 ta' Mejju. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni kienet qed tistenna li l-Gvern jirrikonoxxi il-ġest tagħha. Flok il-Gvern qed ngħid jien b'arroganza kbira warrab għal kollox l-offerta sabbat saqajh għal jew kif qed ngħid jien jew xejn u allura spiċċajna f'sitwazzjoni fejn il-Gvern qed mill-ġdid jipprova jiddetta. Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni ma jix tgħid li fid-9 ta' Mejju m'għandux jittieħed vot dwar il-miżuri tal-Baġit, anzi li kien għaliha dan il-vot ittieħed ħafna qabel. Nemmnu li hija importanti u nerġa' ngħid irid jivvota fid-9 ta' Mejju fuq hekk, nivvotaw fid-9 ta' Mejju fuq hekk. Naħseb li ħadd mu qed jistenna xi sorpriżi maġġuri hemmhekk. L-Oppożizzjoni wrid trieda tajba, iżda mhux l-istess mexa l-Prim Ministru. Issa l-Grupp Parlamentari Laburista se jmexxi l quddiem dak li qabel dwaru b'vot sigriet u unanimu. Dwar il-mozzjonijiet tagħna ħankun qed neħdu d-deċiżjonijiet. Aħna min-naħa tagħna naraw hekk hemmx maġġoranza parlamentari biex jittieħdu l-votazzjonijiet l-oħra illi dwar u d-diskussjonijiet l-oħra li aħna nemmnu li huma urġenti u ta' importanza. Żied li l-Oppożizzjoni ma stibx problema li Richard Kakija Caruana jidher quddiem wieħed mill-kumitati tal-Parlament biex jwieġeb il-mistoqsijiet, iżda fl-istess ħin tibqa' talba li tkun diskussa l-mozzjoni tagħha dwar Kakija Caruana u jittieħed vot dwarha fil-Parlament. Dwar il-mozzjoni fuq ġustizzja u l-intern, il-kap tal-Oppożizzjoni fakkar li din ilha li kienet ippreżentata fil-Parlament mill-5 ta' Diċembru u minkejja li l-Gvern kien qabel li tkun diskussa u jittieħed vot dwarha sa 8 Jannar, fit-8 April il-Gvern għadu lanqas sab data meta ser tkun diskussa. L-attitudni tal-Oppożizzjoni dwar il-ħidma tal-Parlament hija mnebħa minn konsistenza sħiħa, saħaq Joseph Muscat.